Wasanna tara! U aħjar mor b'tal-linja x'kieku ġew wasal. Ra tot irrabja miegħi isma' tex ma tajjax miegħi. Talqet. Ma nafx li talqet. Ma sibna ma nafx lili. Imis issa li tidħol it-tieni tfajla fid-dar tagħna. Jiena Rezzja. Is-senti tittażel il xi ħadd, però qabel jaraw min jixtieq jagħmel pass il qudiem. Attent, il-pool! Vojta! Sewwa jgħidu dan il-programm imissil qiegħ. Erġejja law intax bid-daqqa l-intek nitwililek il-ħwex ta' fuqek. Milli jidher kulħadd interessat fik Arezja. Vini, xrajtilha inti? Helmi, hej! Lilla Arezja. Vera ħelwa. Jien Carola ndik Arezja. Għadi, naf li dik għarez, ma sibna ma nafx lili. Jena mal-ewwel ħares l-għalehi. Lajkaler. Arezja, wasal il-ħin li tieħu d-deċiżjoni. Lil min tixtieq? Ir-raġġo ħin dak ġobni. Iż-żeggek dak tiegħi. Ejja noħorġu ftit mid-dar. Jisisa barra.